Sirjan ta' 47 sena li uqot il marsan mar wara li tressa il-orti fuq akkużi ta' violenza domestika. U għawieġeb mhux ħati għall-akkużi midġuba kontri, fostom um li juża violenza morali u fu psikoloġika fuq martu li jaw kol om ta' tletu li jidu, kifu kol il-biza li tintuża violenza fuqa, fost oħrajn. L-avukat difensur, Finzien vella talbet tal ħelsien mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Odri Mikallef oġġezzjonat minħabba n-natura tal-każ u l-bizza tal-intraġ tal-provi. Madanakollu kollu għalet li jekina tal-ħelsin mill-arrest għandatina ta' protezzjoni li l-allegad vitma. Id-difiż argumentati li t-let u liet tal-imputat ta u ma' dipendenti fuq u l allegat vitma tel-et minn residenza fejn jiexu. Il-orti perseduta minn magistrat Karolajn Frendo Dimek ċahdet il-talba l mill-arrest minn ħamba bizat tal-provi. محمد غايغو تاربو سنة من جامبيا ولي قوت إن انزام السات وانا اللي ترسا مش للي شجريه للراجل نار الهمزة وثلاثتان شتايا النار اللي كسر الباتشي بوبليكا فو السهرين وواوي مش هاتيال دون لكوزي قبل ما بديت السدوتة لفوكات ديفنسور قالت اللي الامبوتات كلهم مجيبة مشير قف الكنفرون هامة ما توجبتو اللي من الارست ما تستاشتي جارانتي هي اميا شهاجة اللي تدتشي دي الأورتي Id-difiża għamlet it-talba għal-ħelsin mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġezzjonat fostom minnħamba li mandux indirizz u għax ma jahdimx. Id-difiża li dinamika tal-kasa damiex sabilita u saħet li l-imputat għandu indirizz fess. Tant li fil-fat il pulizija sabuħ fl-istess indirizz li għal li jiex Il-qorti wara li semet la misjonijiet tal-prosekuzzjoni u id-difiża ċahdet it-talba għal-ħelsin mill-arrest.